fil-pjazza tar-raħal tagħna ta' kull filgħaxija jiltaqgħu tliet irġiel twajba imdaħla fi żmien jintefgħu fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir tal-Knisja u hemm iqattaw il-lejla jimxu l-xulxin Giuseppe jgħidilhom l-istorja ta' meta kien baħrin ta' kemm il-darba il-vapur li kien fuqu kien se jsib il-qir nirringrazzja lil mulej illi sissatni għadej kieku tafu kemm batejt u min xi xadejt Carmenu jgħidilhom l-istorja ta' meta fil-gwerra kien salva 4 tfal min taħt id-debri għajtulu il-belt u fuq sidru u aħlulu midalja ħroġa mill-but jurilhom għax jruħ jiddir nirringrazzja lil mulej illi sissatni għadej kieku tafu kemm batejt u min xi xadej Pawlinu jgħidilhom li hu qatt ma kien mar skola kien intefa' fil-forn jgħin lil missieru qalb il-ħmira u tqil u llum biex jieħu r-relief għax ma kienx jaf jiffirma ikollu jmur għand il-kappillan u jħarbixlu salib nirringrazzja lil mulej illi sissa għadni għadej kieku tafu kemm batejt u min xi xadej Min ftit żmien lawn innutajt li xjuħ m'għadhomx iżjed jiltaqgħu fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir Fettilli jinsib lil-kappillan u staqsejtu x'sar minnu u bħarsa ta' niket dar fuqi u qalli dal-kliem Giuseppe, Paolino, Carmenu m'għadhomx jiltaqgħu bħal dari fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir għaliex illum jinsabu fejn dak li ħabbehom sewwa u minn hemm fuq tisma'hom it-tlieta jgħidu l-xulxin nirringrazzja lil mulej illi issa qiegħed qed ingawdi frotti tbatija li badej nirringrazzja lil mulej illi issa qiegħed qed ingawdi frotti tbatija li badej Inselmu l-Lenzo Grazzi